bħalissa propju qed ninsabu fil-proċess li jiġi abbozzat qafas regolatorju ġdid għal dawn it-temping agencies. X'inhu ma temping agencies? Huma dawk l-aġenziji meħtieġa għal pajjiż għaliex jipprovdu riżorsa umana li hija imprezzabbli għal pajjiż, imma meta jaħdmu bil-qies u fl-isfond ta' qafas regolatorju li huwa wieħed robust. Mhux qum xi ħadd filgħodu jgħid jien se nsir temping agency. Ħa nixħet 1500-1700 applikazzjoni kif kellna ġewwa Identity Malta u għand Jobs Plus. U mbagħad nara kemm inġib minnhom ġewwa l-pajjiż mingħajr ma nidentifika jekk il-pajjiż għandux dik il-ħtieġa. U hemmhekk fejn il-funzjoni tal-awtoritajiet tagħna hija illi fejn hemm il-bżonn dak il-ħaddiema jkunu jistgħu jiġu wara li jsiru l-iskrutinju kollha l huma neċessarji, però tinkunu bsin ħafna u dal-eżerċizzju diġà beda illi fejn ma hemmx dik il-ħtieġa, allura r-risposta għal dawk l-applikazzjonijiet se tkun lesta tgħidli ġabet pressjonijiet dil-pożizzjoni li ħadna u mela ma ġabitx, però hija pożizzjoni li mhijiex se tinbidel. Jidħlu ħaddiema ġo dan il-pajjiż kont il-ħtieġa. Fejn m'hemmx ħtieġa dan il-pajjiż żgur mhux se jdaħħal ħaddiema għaliex għar minn hekk jista' jkollok ċirkostanza fejn l-importazzjoni ta' ħaddiem aktar milli huwa meħtieġ twassal biex is-salarju tal-Malti ma jkun jista' qatt jitla' fuq biżżejjed u dik hija xi ħaġa li ma rridux.